Il-Ministru jinborġ se jilqa' talba tal-Kamra tal-Periti biex isiru laqgħat fuq il-kwistjoni tal-avviż legali dwar il-kostruzzjoni imma qabel biss saru diġà qed iwissihom li l-laqgħat se jsiru għal xejn. M'għandniex problema niltaqgħu imma se nkomplu ngħidulhom illi l-avviż legali u r-riforma li qed nagħmlu hija waħda importanti u li nistedinhom sabiex huma wkoll jaderixxu għalihom. Id-dikjarazzjoni tal-Ministru jinborġ saret l-għada lill-Kamra tal-Periti fi stqarrija insistiet li hemm bżonn aktar tibdiliet fl-avviż legali. Din it-talba l-laqgħa saret wara li l-Kamra tal-Periti sejħet it-tieni laqgħa ġenerali straordinarja fejn il-periti mill-ġdid sejħu li jiġu rranġati diversi inkonsistenzi f'dan l-avviż legali. Madankollu minkejja t-talbiet repetuti tal-Kamra tal-Periti, il-Ministru jinborġ għadu jinsisti li mhux se jbiddel xejn. Għandhom kull dritt li jkomplu jresqu l-ħsibijiet tagħhom. Il-Gvern però huwa konvint li l-avviż legali huwa tajjeb. Min-naħa l-oħra l-abbozz li qed tippreżenta l-Kamra tal-Periti jipprovdi qafas ġdid għal proċessi, l-informazzjoni u t-taħriġ li hemm bżonn biex jintlaħqu l-miri neċessarji.